L-istħarriġ regolari li tagħmel il-Kummissjoni Ewropea fost azjendi u konsumaturi wera li wara l-budget li ppreżenta l-Gvern kien hemm żieda fl-ottimiżmu. L-indiċi tas-sentiment ekonomiku dan ix-xahar laħaq il-livell ta' 119.7 jew kważi 20% aktar mill-medja kemm ilu jiġi mkejjel dan l-indikatur. Dan kien l-ogħla livell ta' ottimiżmu qatt osservat f'pajjiżna fix-xahar ta' Ottubru mindu beda jsir dan l-istħarriġ mill-Kummissjoni Ewropea. Barra minn hekk f'Ottubru pajjiżna reġa' kellu l-ogħla livell ta' ottimiżmu fost il-pajjiżi kollha taż-żona Ewro. Fil-waqt li f'Ottubru s-setturi kollha rreġistraw ottimiżmu, spikka sew is-sentiment pożittiv fil-qasam tan-negozji. L-operaturi fil-qasam tal-bejħ mill-ħwienet f'Malta huma l-aktar ottimisti minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Anke fost l-operaturi Maltin fil-kostruzzjoni ġie rreġistrat l-aqwa livell ta' ottimiżmu minn fost l-operaturi fl-istess settur fil-pajjiżi l-oħra taż-żona Ewro. Fix-xahar ta' Ottubru l-ottimiżmu fost il-familji wkoll kien fl-ogħla livell mindu beda jsir l-istħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea 13 sena ilu. Il-familji f'pajjiżna huma fost il-ftit fl-Ewropa li qed jgħidu li s-sitwazzjoni finanzjarja tagħhom qed titjib u li qed jistennew aktar titjib fix-xhur li ġejjin. Fi-stqarrija tal-Gvern intqal li dawn ir-riżultati juru kemm intlaqa tajjeb il-budget li ppreżenta l-Gvern. Il-Gvern żied li se jkompli jseddaq il-ħidma biex tkompli tissaħħaħ l-ekonomija tagħna u biex kulħadd igawdi minnha.